Il-pajżaġġ naturali Malti huwa mżewwaq bil-ġmiel filwaqt li pajjiżna huwa miżgħud b'diversi siti storiċi mifruxa madwaru. Madankollu huma bosta dawk li bliet li sal-lum għadhom nieqsa mill-ħdura fiż-żoni urbani tagħhom. Kien għalhekk li fl-aħħar budget il-Gvern alloka 200,000 euro biex permezz ta' proġett pilota għat tħaddir tal-komunitajiet jiżdiedu s-siġar fl-aktar żoni mniġsa tal-pajjiż. Intant il-ġimgħa filgħodu l-Ministru għall-Iżvilupp Sostenibbli l-Ambjent u t-Tibdil fil-Klima Leo Brincat ħabbar l-ewwel 4 kunsilli li se jibbenefikaw minn dan il-proġett pilota. Il-Kunsill Lokali tal-Fgura, dak tal-Imsida, il-Kunsill ta' San Pawl il-Baħar u dak tar-Raba Għawdex. Il-Ministru saħaq li dawn l-4 lokalitajiet ma ntażlux b'kombinazzjoni iżda ntażlu għaliex huma fost l-aktar postijiet mifnija bit-tniġġis ta' traffiku f'pajjiżna. Filwaqt li sostna li din l-inizjattiva kienet varata wara konsultazzjoni sħiħa mal-Kunsill rispettivi u għafaxħar l-proposti tal-istess kunsilli fi kliemu u maċida li pjanti indiġeni Maltin jistaw jintużaw għal skopijiet ta' tħaddir fit-toroq. Ġala darba dan il-proġett ikun suċċess, il-Ministru Brincat tenna l-impenn tal-Gvern li jestendi dan il-proġett pilota għal bqija tal-bliet u l-irħula Maltin. Aħna fiduċjużi li dan l-esperiment jirnexxa, issa d-dieħla biex nagħmel qudiem imorrent il-Ministeru tal-Finanzi ħalli dak li llum huwa proġett pilota ma jibqax proġett pilota u ħalli eventwalment fuq medda ta' snin nilħqu il-bliet u rħula Maltin u anke Għawċin kollha. Is-Segretarju Parlamentari għall kunsilli Lokali Stefan Buontempo fisser kif il-Kunsilli għandhom sfidi ambjentali kbar u għalhekk proġett bħal dan huwa turija ċara tal-impenn tal-Gvern li jsaħħaħ l-ambjent fil-komunitajiet. Fl-istess waqt Buontempo saħaq li huwa se jkompli jagħti l-għodda neċessarja biex permezz ta' inizjattivi oħra il-Kunsilli Lokali jkomplu jaħdmu fl-aqwa interess tar-residenti.